Il-Ministru Konrad Mizzi għadu għaddej u jistinka biex l-inkjesta li timplika lilu dwar il-Panama Papers ma ssirx. Fil-qorti għattini darba permezz tal-avukat tiegħu u qed jikkontendi li jekk issir din l-inkjesta din tkun qed tikser id-drittijiet tiegħu għal smigħ xieraq. Bl-aġir tiegħu il-Ministru tat-Turiżmu qed ikompli jikkonferma li jinsab daru mal-ħajt bil-passi legali li ħadd deputat nazzjonalista Simon Busuttil li ilu jimbotta biex toħroġ il-verità. Permezz tal-avukat John Bonello li qed jidher għalih, Mizzi qed jitlob li l-ebda deċiżjoni ma tittieħed fuq il-ħtieġa ta' inkjesta sakemm jinstema' l-każ dwar dak li l-Ministru Soċjalista qed jgħid li juksur ta' drittijiet tiegħu. L-avukat Jason Azzopardi li qed jidher għal Simon Busuttil qal fil-qorti li talba l-inkjesta mhix se timpinġi fuq id-drittijiet ta' Konrad Mizzi u li hu Mizzi li qed jagħmel minn kollox biex ma jiġix investigat fuq korruzzjoni minkejja li qed jisħaq li hu innoċenti. Għal darbohra Konrad Mizzi ma kienx preżenti waqt is-seduta fuq il-każ tiegħu. L-avukat Jason Azzopardi qal ukoll li t-talba l-inkjesta qed issir minħabba li l-klijenti tiegħu qed jargumentaw li Mizzi hu korrott u li xaħam. L-avukat Azzopardi qal ukoll li l-Organizzazzjoni Repubblika għandha tingħata dritt li tintervjeni u tkun parti mill-kawża f'dan il-każ. Il-qorti laqat din it-talba.